Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, hello. Qed naħseb x'nista' nagħmel. Forsi inkanta? Le, aħjar le. Jew forsi naqbes il-ħabel. Iva naf, nista' noqgħod impinġi. Jien tgħidx kemm inħobb impinġi? Inti tħobb tpinġi? Imma stenna ftit. X'nista' mpinġi? Il-laħwa x'qatatajtni. Ara ftuħ dan it-trakk. Dan it-trakk tat-tifi tan-nar. It-trakk tat-tifi tan-nar ikun aħmar. U min isuq it-trakk tat-tifi tan-nar? Iva, il-pompier. Ġitni idea. X'taħsbu li sempinġi? Sempinġi pompier għal-beni. X'biċċa din? Il-qattusa żgħira ta' Nunu, pejxa, titla' tiġri fuq din is-siġra. U issa ma tistax tinżel. X'biċċa nkwiddin? Issa sa nagħmlu. Miskina x'tingħid pejxa, naħseb li qed tibża. Nunu jibda jgħidilha biex tinżel, imma jaħasra pejxa qed tibża mill-loli. Baba tipprova tħajjara b'xiekel tal-qtates. Imma l-xejn. Kika tipprova titla' fuq banketta, imma mhux se tlaħħaq żgur. Pejxa qiegħda wisq fl-oli. Zizi tkun pronta ċempel għall-għajnuna tal-membri tal-protezzjoni ċivili li fil-pront jaslu fuq il-post bit-trakk tat-tifi tan-nar li għandu sellum twil fuqu. F'kemm inni ngħidlek ċali l-pompier jitla bis-sellum twil u jniżżel lil-pejxa lura għand Nunu. Kemm qed tieħu gost pejxa li reġgħet lura fi ħdan Nunu. Ara, il-ħaqt pinġejt il-pompier. Rasu zaqqu saqajħu jdeħ. Issa rid impenġilu l-libsa. X'kulur tkun il-libsa tal-pompier? Sewda bil-linji sofor. Hekk. X'nista' mpinġi aktar? Iva naf, il-pompier ikollu għodda speċjali jgħinuh fix-xogħol tiegħu. X'inhu x-xogħol il-pompier? Xogħol il-pompier u li jitfi n-nar. Mela l-pompier għandu bżonn pajp tal-ilma dan jgħinu biex jitfi n-nar. Għandu bżonn ukoll sellun biex kun jista' jitla' fil-għoli. Jekk ikollu bżonn isalva xi persuna jew xi annimal. Intom kontu tafu li xogħol il-pompier mhuwiex biss dak li jitfi n-nar. Il-pompiera jgħinu wkoll meta jkun hemm xi aċċident. Mela allura l-pompier għandu bżonn ukoll elmu li jgħinu jkun aktar protett. Emmu, lest, il-pompier għal-beni. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.